B'investiment ta' €1,500,000 qed tiġi introdott servizz ġdid ta' double balloon enteroscopy fl-Isptar Mater Dei. Din it-teknika avvanzata tippermetti lil professjonisti jeżaminaw il-mustrana żgħira li hija aċċessibbli b'endoskopija tradizzjonali. Din it-teknika moderna tintuża l-aktar biex jiġu investigati emoraġiji gastrointestinali mhux spjegati u hija teknika li tista' tidentifika u tikkura s-sors tal-emoraġija. Il-professur Edward Despot qal li dan l-apparat ser jgħin pazjenti li għandhom mard bil-mustrana żgħira jew il-kbira. Jevita operazzjonijiet għal min għandu mart tal-mustrana żgħira jew twila u kontent ħafna illi issa nistgħu nipprovduh hawnhekk ġo Mater Dei għal pazjenti Maltin. Meta kienet iħabbar dan l-investiment il-Ministru għas-Saħħa Joe Tienabela qal li apparti li ser jevita l-bżonn ta' operazzjonijiet komplessi, dan is-servizz ser itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti Maltin u Għawċin mingħajr il-bżonn li dawn il-pazjenti isifru. Ifisser li l-Isptar Mater Dei issa għandu l-aħjar tagħmir fis-suq biex inkunu nistgħu nagħmlu l-proċeduri ta' double balloon enteroscopy. Din hija proċedura endoskopika ifisser issir bil-kamera li tidħol jew mill-ħalq jew mill-mustrana l-kbira sabiex isiru proċeduri fil-mustrana żgħira li hija twila b'ewwed ieħor 7 metri u s-soltu hija inaċċessibbli. Spjega kif din it-teknika għandha wkoll rwol importanti fid-dijanjosi u l-immaneġġjar ta' kundizzjoni tal-mustrana żgħira bħal tumuri u komplikazzjonijiet relatati mas-celiac.